Kollox jinsab lest biex il-ħadd filgħodu il-Partit Laburista jerġa' jkun qrib in-nies f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk. Din l-attività tibda fl-10:30 ta' filgħodu u se jindirizza l-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Din se tkun l-ewwel attività li se ssir wara li iktar kmieni din il-ġimgħa il-Prim Ministru ħasem f'summit tal-Kunsill tal-Ewropa fl-Iżlanda. Waqt dan is-summit il-Prim Ministru għadda messaġġ ċar li ma jistax ikun hemm paċi mingħajr ġustizzja u l-ebda ġustizzja mingħajr sens ta' responsabilità. Dwar l-attività tal-ħadd kellimna mal-President tal-Partit Laburista Ramona Tard li ddeskrivita bħala okkażjoni biex inkomplu nifhmu l-viżjoni li għandu il-Prim Ministru Robert Abela. Is-sala taċ-Ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk hija pjuttost imdaqsa sabiex aktar nies ikunu jistgħu jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela. Parti li Marsa Xlokk huwa sabiħ hemm ħafna affarijiet x'tista' tagħmel qed nistiednu n-nies sabiex jisimgħu il-messaġġ tal-Prim Ministru hekk kif issa mdorrijin minn ħadd tal-ieħor, messaġġ li dejjem jagħti fiduċja, dejjem ikun ottimist u dejjem ikompli jagħti l-viżjoni l qudiem kemm għall-Partit Laburista kif ukoll għall-pajjiż.